Il-kontinġent tat-tim nazzjonali Malti tal-water polo ta' taħt 18-il sena wasal lura f'pajjiżna minn Oradea fir-Rumanija il-ħadd filgħaxija wara l-parteċipazzjoni tiegħu fil-Kampjonat Ewropew fejn kiseb id-9 pożizzjoni l-aħjar riżultat li qatt tinkiseb fl-istorja nazzjonali. One News kien preżenti fl-Ajruport Internazzjonali Malti mal-wasla tat-tim fejn seta' jsegwi l-ewwel emozzjonijiet taż-żgħażagħ Maltin meta ntlaqgħu minn qraba u partitarji. It-tim Malti kiseb dan ir-riżultat prestiġjuż fejn fl-aħħar logħba tiegħu għeleb lit-tim nazzjonali Ġermaniż wara loti tal-penalties. L-aqwa plejer Malti kien Jayden Kutajjar li skorja 4 darbiet matul il-kampjonat. Fl-ajruport tkellimna mal-President tal-Aquatic Sports Association, Carlizzo, li qalilna xi jfisser riżultat għat-tim nazzjonali Malti. Ifisser ħafna, illum inħossni bħala President gburi billi għamilna, mhux għall-placing biss imma għall-lob li jorow labna kontra nazzjonijiet li huma ħafna kbar minna, erbaħna l-Ġermanja darbtej, qatt ma rbaħnilhom qabel, ġifieri erbaħna kontra nazzjonijiet li huma saħħa fil-water polo. Jilqa' żgħażagħ kien hemm ukoll il-Ministru responsabbli mill-isport Clifton Grima fejn saħaq fuq l-investiment kontinwu li qed isir mill-Gvern biex iż-żgħażagħ ikomplu jimirħu fit-talent sportiv tagħhom. Dawn l-atleti li huma l-ambaxxaturi tagħna żgħażagħ kisbu riżultati li ftit kienu qegħdin jistennew, però nista' ngħid li aħna konna nafu li kapaċi jiksbu dar riżultati. Riżultati li huma frott il-ħidma, frott l-ippjanar, determinazzjoni fuq kollox jimlewna kuraġġ ħalli neqgħu ninvestu f'din id-disċiplina partikolari li hija waħda mid-disċiplini tat-timijiet li dejjem tatna frott